F'Malta s-settur tat-teknoloġija avvanzata qiegħed ikollu l-akbar rata ta' tkabbir fost l-Istati membri kollha b'rata ta' kważi 4% fis-sena. Dan skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant il-Ministeru tal-Edukazzjoni għaddej b'inizjattivi sabiex iħajjar aktar żgħażagħ jażlu suġġetti marbuta mal-intelliġenza artifiċjali, ir-robotika, l-inġinerija, ix-xjenza u setturi oħra relatati mat-teknoloġija avvanzata. L-Erbgħa filgħodu ġiet organizzata attività fl-iskola sekondarja ta' Pariż f'Birkirkara għall-istudenti Bniet. Dan sabiex aktar studenti Bniet jitħajru jażlu dawn is-suġġetti magħrufa wkoll bħala STEM. Fil-fatt, professjonisti nisa li jaħdmu f'dawn l-oqsma irrakkontaw l-esperjenza tagħhom lil dawn il-bniet. Desiree Scicluna Bugeja mill-Ministeru għall-edukazzjoni tkellmet dwar l-importanza ta' attivitajiet bħal dawn sabiex aktar bniet jażlu karriera f'dan il-qasam. Aħna il-vol tagħna huwa li nkomplu nħajru studenti jażlu is-suġġetti tax-xjenza u li jkomplu jistudjawhom f'livell post-sekondarju u beyond biex ikonna workforce bilanċjata, aktar bilanċjata u aktar sem tan-nisa f'dawn il-karrieri tax-xjenza. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Lewis qal li se jkollna aktar opportunitajiet ta' xogħol f'dan il-qasam għaldaqstant ħeġġeġ sabiex aktar nisa jidħlu f'karriera relatata max-xjenza. Qal li anke f'dan is-settur jeħtieġ tirrenja l-ugwaljanza. Għandna liġi tal-ugwaljanza illi teqret kull diskriminazzjoni anke fil-konfront tal-mara li llum stess se tiġi diskussa fil-Parlament, fil-Kumitat tal-Abbozzi u mbagħad nibqgħu għaddejjin bir-rivoluzzjoni li se nagħmlu fil-Kamra tad-Deputati għal dak li huwa l-Gender Balance Mechanism l-elezzjoni li ġejja jkollna 40% tal-Kamra tad-Deputati tagħna illi hija mara. Ma mhux se nifqu dan huwa l-Gvern favur in-nisa u l-Gvern favur l-ugwaljanza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.